F'Novembru tas-sena li għaddiet komplew jiżdiedu dawk b'xogħol full-time u anke part-time. Dan ħares skont ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Dan hekk kif skont din l-istatistika mill-NSO f'Novembru tal-2021 dawk f'xogħol full-time żdiedu bi kważi 4% waqt li dawk il-ħaddiema part-time bħala x-xogħol primarju tagħhom żdied bi kważi 6%. Meta mqabbel ma' Novembru tas-sena ta' qabel, jiġifieri l-2020. F'termini ta' numri, dan ifisser kif f'temp ta' sena, jiġifieri bejn Novembru tal-2020 u Novembru tal-2021 kien hemm żieda ta' 9,165 ħaddiem full-time. Dan filwaqt li dawk bla xogħol komplew jonqsu wkoll. Dan hekk kif skont din l-istatistika tal-NSO f'temp ta' sena kien hemm nuqqas ta' iżjed minn 1,700 persuna. Skont l-NSO, l-aktar li kontribwixxew għal din iż-żieda kienu fis-settur tal-kostruzzjoni u dawk tal-akkomodazzjoni u t-turiżmu. F'din l-istatistika ħareġ ukoll kif f'temp ta' sena kien hemm żieda ta' ħaddiema fis-settur privat biżjed minn 8,000 ħaddiem, waqt li fis-settur pubbliku f'temp ta' sena kien hemm żieda ta' 1,000 ħaddiem full-time. Bejn Novembru tal-2020 u Novembru tal-2021 kien hemm żidiet fl-irġiel u n-nisa li jaħdmu full-time. Dan hekk kif l-irġiel full-time żdiedu b'5,000 ħaddiem, dan filwaqt li n-nisa full-time żdiedu b'4,100 ħaddiem.